X'inhija d-differenza bejn bonds u shares? Tifsira sempliċi u fil-qosor ta' x'inhi d-differenza bejn dawk li jsejħulhom bonds u shares hija din. Fil-każ ta' bonds, organizzazzjoni jew gvern partikolari joħroġ sejħa l-offerta sabiex il-pubbliku isellef jew jinvesti ammont ta' kapital finanzjarju biex b'dak il-kapital dak il-gvern jew l-organizzazzjoni jkunu jistgħu iwettqu l-proġetti li dawn ikollhom ippjanati kemm fl-immedjat u anke fuq perjodu definit ta' snin li jkunu ġejjin. Fil-każ ta' shares, din tiġri meta investitur ikollu sehem jew ammont ta' isma f'organizzazzjoni. U allura meta jiġri dan, l-investitur ikun sar wieħed mis-sidien ta' dik l-organizzazzjoni. Ta' min isemmi li fil-każ ta' bonds l-investitur jirċievi lura percentaġġ f'termini ta' imax li jiġi miftiem u wieħed minn qabel ma jsir il-kuntratt tal-investiment. L-investitur jirċievi dan l-imax mingħand l-organizzazzjoni bħala ħlas għal dak il-kapital li jkun sellef. Fil-każ ta' shares, dak li l-investitur jieħu lura mingħand l-organizzazzjoni huwa sehem mill-profitti li din tkun għamlet. U allura dak l-ammont ta' ritorn fis-sena li l-investitur jieħu lura qatt ma jista' jiġi mwiegħed u miftiem minn qabel. Il-kelma teknika li tintuża tas-sehem fil-profitti li l-investitur jieħu lura mingħand l-organizzazzjoni hija dividend. Kemm ix-shares kif ukoll il-bonds jistgħu jiġu mibjuha fuq l-Stock Exchange f'każ li jkun hemm il-bżonn li dawn jiġu likwidati għal raġunijiet varji.